ħut frisk u msajjar kull tip u kull daqs. Marsa l-Forn il-ħadd li għadda nbidel festa ta' ħut. In-nies attendew bih ġarhom, kienu f'abtithom u deru li ħadu gost. Ħdejn il-baħar, illum ġurnata sabiħa, għaw xieren kbar ta' nies, fosthom anke ħafna Maltin li qed jieħdu gost, jiġġonjaw f'dil festa kbira ta' ikel tal-ħut. Stajt nippark kien, daqs kemm hawn nies. Le ġibdet ħafna nisu. Attività tajba biex inqatta daqsxejn ħin mal-familja. Ġejt mħabba din il-festa x'inħobb il-ħut u t-tempi ħajrek, u veru, aħna ġejna minn Malta. L-ewwel nett ġurnata sabiħa uħriġna. U t-tieni festa ħut sabiħa u l-ħut jinbieħ u l-affarijiet min jilħaq jieħu xi ħaġa. Uħriġna ġawra hekk illum. Għax hawn sabiħ u inħobb ħafna ħut. Minħobb ħafna l-baħar u speċjalment inħobb nikol ħafna ħut. U attività bħal din issibni hawnhekk. Jiena nħobb ħafna l-ħut, jiġifieri għalija festa. U ġejna minn Malta naqgħu paspeċi niġu naqraw hekk, naqtaw naqraw ukoll. Ġejna minn Malta. Ġejna xalu l-ewwel darba, edna sa tkun granke, ġifieri assemblu tal-ewwel. U ġejna bħala ħarġa. Matul attività tqassam ikel b'xejn kullu magħmul mill-ħut. Hawn ħafna kwalitajiet ta' ħut fosthom is-sawrell, it-tumbrell, it-tunnaġġi u speċjalment il-lampuki. Bihom għamilna kwalitajiet ta' affarijiet blaġina bitzlati differenti, għandna il-pajs tal-lampuki, għandna l-volavon bis-sawrell, għandna il-burgers tat-tunnaġġi, għandna l-open sandwich bit-tuna. Unbiħu kol ħut frisk bi prezz imraħħas. Il-beħ tal-ħut sejjer tajjeb ħafna, bdejna b'xi 10 dal-għodu. Jinbieħ qisu ftit minn kollox, lampuki bernija kollha kważi, bniċi, għandna ħafna varjetà ta' ħut frisk lokali. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-sajd u d-drittijiet tal-annimali Anton Refalo, flimkien mal-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri, għallu li l-anta dan l-avveniment għalli ċelebra l-ħajja marittima, is-sajd lokali u l-kultura Maltija marbuta mal-bahar. Hija importanti l-ewnet mill-lat edukattiv, għax nagħmlu l-poplu għawċi u Malti jandu jikel ju tajpa l-saħtu, fit-tinnet ukoll qegħdin nagħmlu divertiment kbir lill-familji Maltin u għawċi. Toffri informazzjoni rigward id-diversi tipi ta' ħut li anke jinqabdu minn ġewwa jew minn madwar il-gżejjer tagħna għal daqstant ukoll tinċentiva il-konsum mingħand is-sajjieda għawċin f'dal-każ Maltin. Waqt l-attività, in-nies setgħu igawdu wkoll minn spettaklu live b'kantanti u mużiċisti lokali, attivitajiet ta' tfal, il-logħob interattiv u esibizzjonijiet edukattivi dwar il-ħut u l-baħar tal-madwar. Saru wkoll dawriet bid-dajsa u kien hemm gruppi tal-artiġjanat u l-folk sabiex juru xogħlijiet tradizzjonali.